jeħtieġ li tittieħed azzjoni konkreta biex terġa' tissaħħaħ ir-reputazzjoni ta' pajjiżna u biex l-istituzzjonijiet ikunu verament ħilsa, għax bl-emin tal-Gvern Laburista, l-istituzzjonijiet internazzjonali u Ewropej bdew iħarsu lejn Malta bħala tax haven. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista ir-Delija waqt attività f'Ħażebbuġ bit-tema flimkien għal pajjiżna. Jekk inti tiġi deskritt bħala tax haven, allura dik hija xi ħaġa negattiva. Hija xi ħaġa fejn dawk li qed iħarsu lejn pajjiżna jibdew iħarsu b'għajnejn iktar oskuri. Dawk li huma istituzzjonijiet serji, finanzjarji, bankarji jibdew joqogħdu lura. Ir-Delija qal li skont ir-rapport tal-Manival pajjiżna falla fil-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus. Huwa fakkar fil-ħsara li għamel l-emil tal-Gvern li ħataf fl-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. U meta l-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri fetħu strutturi ta' kumpaniji segreti fil-Panama. Tikketta li qed tgħid lid-dinja tiġux Malta. Tikketta li qed tgħid il-banek toperawx fi stat illi huwa mmarkat bl-iswed. Tikketta li qed tgħid il-dawk li huma investituri serji biex imorru jfittxu band oħra. Dan qed jiġri f'pajjiżna, dan qed jiġri llum, dan qed jiġri taħt gvern li issa in-nuqqas tar-responsabilità tiegħu qed tinħass u ħaġib konsegwenzi serji fl-iktar industri illi jħaddmu nies pagi tajbin għal uliedna. Ir-Delija insista illi jeħtieġ li immedjatament jittieħdu l-miżuri kollha meħtieġa biex jitħares ir-reputazzjoni ta' Malta. Anke r-rapport ta' Transparency International wara kif pajjiżna sejjer lura bil-kbir fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni, filwaqt il-Kummissjoni Ewropea qalet li pajjiżna mhux qed jagħmel biżżejjed biex jiġġieled il-ħasil ta' flus. Il-Fond Monetarju Internazzjonali ikkonferma kif l-istituzzjonijiet mhumiex indipendenti mill-Gvern u li jaħdmu kif u meta jiġbed l-ispaga l-Gvern. Ir-Delija qal li f'Mejju il-poplu għandu l-opportunità li jibgħat il-messaġġ li jrid li dawn l-affarijiet jinbidlu u li jrid li r-reputazzjoni ta' pajjiżna terġa' tissaħħaħ. Fl-istess attività tkellem il-kandidat għall-elezzjoni tal-Kunsill f'Ħażebbuġ David Battistino. Huwa qal li fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista rajna d-devoluzzjoni tal-poteri u żidiet fil-budgets tal-kunsilli. Iżda l-Gvern Soċjalista qed jieħu toroq minn taħt idejhom, innaqqas il-fondi u ġabhom tal-laba tal-Ministri. Tkellem ukoll kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Dione Borg fejn insista li l-Gvern għandu jirregolizza u jikkontrolla l-abbużi li qed isiru fil-kiri tal-proprjetà lil barranin f'kundizzjonijiet mhux aċċettabbli għaliex dan l-abbuż qed iwassal għall-għoli fil-prezz tal-kirjiet. Dione Borg tkellem dwar l-effetti negattivi tal-ekonomija ibbażata fuq il-kwantità u mhux fuq il-kwalità. Huwa sostna li l-Gvern huwa obbligat li jassigura li s-soċjetà tkun mibnija fuq il-valuri tal-ġustizzja soċjali, il-libertà u d-demokrazija.